Skont starriċ tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar ix-xejriet u l-kundizzjonijiet tal-għajxin fid-djar privati, l-att ta' familji li huma sidin ta' djarhom żdied bi 28,500 bejn l-2013 u l-2018 u l-maġġoranza tagħhom kienu sidin li ma kellhomx self mal-bank. B'kollox, l-att ta' familji sidin ta' djarhom matul is-sena li għaddiet kien ilaħħaq il-148,000, jew kważi 79% tal-familji kollha li jgħixu fil-Gżejjer Maltin. L-istatistika tal-NSO turi li 3/4 minnhom ma kellhom l-ebda self mal-bank, filwaqt li l-kumplament għadhom iħallsu s-self. Joħroġ ukoll li żdiedu dawk li m'għandhom l-ebda self mal-bank fuq il-proprjetà. Ir-riżulta wkoll li fl-aħħar 5 snin il-persentaġġ ta' nies fil-kera li jqisuha bħala piż kbir naqas b'6.5% għal 32.7%. Il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon x'sar li dawn iċ-ċifri huma sinifikanti ħafna, l-aktar meta wieħed iqis li f'5 snin l-att ta' djar ġodda li huma abitabbli żdied b'31,600 għal 187,750. Dan ifisser li 9 minn kull 10 djar ġodda kienu ta' familji sidin ta' darhom. Il-numru ta' familji li jikru fejn joqogħdu fl-istess perjodu żdied marġinalment b'1,700 għal ftit inqas minn 40,000. Il-Ministru Falzon żied jgħid li dawn huma riżultati pożittivi ħafna meta wieħed iqis it-tkabbir li seħħ fil-popolazzjoni f'dawn l-aħħar snin. Aktar minn 55% ta' djar huma appartamenti jew meżonetts u l-biċċa l-kbira ta' residenzi fihom 5 tikmamar jew aktar. L-istariċ wera li kienu ftit inqas minn 16,000 persuna, jew 3.4% li ħassewhom qed jgħixu f'dar relattivament żgħira għad-daqs tal-familja tagħhom, waqt li 6,000 minnhom, jew inkella 1.3% jinsabu f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali. L-istatistika titfadawl ukoll fuq kif il-familji qisu l-ispejjeż tad-djar tagħhom. Fl-2018 ftit aktar minn 80% stqarrew li l-ispejjeż maquma tal-ebda piż jew piż baxx, filwaqt li 20% tal-familji iħossu li għandhom piż kbir bl-ispejjeż, tnaqqis ta' 36% meta mqabbel mal-2012. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.